Il-qorti kriminali ċaħdet l-aħħar talba għal libertà proviżorja minn Mohammed Ali Ahmed El-Mushrati, magħruf bħala Lilu King, li jinsab akkużat b'involviment fil-kriminalità organizzata, speċifikament ħasil tal-flus u traffikar ta' droga. Id-deċiżjoni segwi d-dewmien tal-prosekuzzjoni biex tindika xhieda addizzjonali u tindirizza l-kwistjoni mhux solvuta ta' akkużi ġodda. Dan hekk kif issa għaddew 7 xhur mill-każ. El-Mushrati li dejjem wieġeb mhux ħati minn meta tressaq l-qorti f'Mejju kellu oġġezzjonijiet mit-tim tad-difiża tiegħu meta l-prosekuzzjoni wara l-ebda akkużi inizjali relatati ma' droga f'daqqa waħda esprimiet l-intenzjoni li żżid allegazzjonijiet dwar traffikar ta' droga mal-akkużi. Id-difiża argumentat li din il-bidla sostanzjali kienet teħtieġ li jimdew il-proċeduri mill-ġdid, pass li jippermetti li x-xhieda kollha jerġgħu jiġdu. Il-Maġistrat Donatella Frendo Di Mek li qed jippresjedi l-kawża ordinat lill-prosekuzzjoni biex issegwi proċeduri legali xierqa u tindika espliċitament ix-xhieda involuti. Waqt li żammet lura milli tiddeċidi fuq il-libertà proviżorja, il-Maġistrat ritornat il-każ lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali sakemm tingħata l-informazzjoni mitluba. U issa minkejja r-rikors sussegwenti għal ħelsien mill-arrest mill-avukati difensuri Franco De Bono u José Herrera quddiem il-qorti kriminali preseduta mill-imħallef Neville Camilleri, l-imħallef enfasizza l-kwistjonijiet proċedurali mhux solvuti u r-riskju ta' tbabiż tal-provi li wassal għal ċaħda tal-libertà proviżorja. Wieħed irid ifakkar li fis-sajf il-qorti kienet iddiskustata dwar dan id-dewmien fil-każ ta' Lilu King, dan wara li l-prosekuturi kienu qed isibuha diffiċli biex jipproduċu evidenza komplessa brabta ma' traffikar ta' droga li qed jgħidu li huwa involut fiha l-Libjan.